L-eks Prim Ministru Joseph Muscat għal darb'oħra innota nuqqas ta' kredibilità u sustanza mill-Partit Nazzjonalista, din id-darba dwar il-popolazzjoni ta' pajjiżna. Wara li fl-aħħar jiem wera differenza ċara li teżisti bejn il-proposti taż-żewġ partiti, Dr. Muscat reġa' spjega permezz tal-midja soċjali kif il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li jrid joħloq awtorità tal-popolazzjoni bħala soluzzjoni għall-hekk imsejħa overpopulation. Tenna li anke jekk dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista diġà jsir minn numru ta' awtoritajiet f'pajjiżna bħall-identità li tuħsib li proċessar tal-permessi u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u Jobs Plus li jagħmlu studji relatati, l-idea nazzjonalista ta' awtorità li tħares il-popolazzjoni għandha l-eruq tagħha fl-ideoloġija faxxista. Hawnhekk Dr. Muscat għamel referenza għall-gvern ta' Benito Mussolini li 90 sena ilu waqqaf l-Uffiċċju Ċentrali Demografiku fih dan il-Ministeru tal-Intern Taljan biex jikkontrolla il-livell ta' popolazzjoni. L-eks Prim Ministru semma wkoll kif fl-2013 il-Gvern Ċiniż xogħli awtorità simili għax beda jqisha bħala waħda li tindaħal wisq fil-ħajja tan-nies u b'hekk storikament iċ-Ċina saret l-aħħar pajjiż fid-dinja b'awtorità fuq il-livell tal-popolazzjoni. Dr. Muscat temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Alex Borch għandhom iwieġbu numru ta' mistoqsijiet dwar id-dikjarazzjonijiet li ilu jrewwaħ u kif biħsiebu jiffaċċja iż-żieda ta' ċittadini barranin fostna.